B'żewġ A-levels u diploma, il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo ngħatat mhux biss job mal-Gvern bħala konsulenta imma job billi qatt ma għamlet, simili għal job li kienet ingħatat Rosien Cutajar mal-ITS. Mhux ta' bxejn illi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddeskriva dan l-iskandlu bħala frodi sfaċċat minn żewġ ministri li suppost qed jirrappreżentaw lill-poplu. Bernard Grech insista li l-poplu qed jistenna azzjoni mhux paroli biss u allura Robert Abela għandu jieħu azzjoni immedjata dwar dan l-abbuż tal-Ministri tiegħu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li jekk ma jirriżenjawx min jeddhom għandhom jitkeċċew. Id-deċiżjoni li jkun ippubblikat dan ir-rapport dwar il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo ingħatat waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari tal-Standards. Imbagħad aktar tard il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-ġurnalisti sabiex jispjega kemm kienet gravi din il-frodi kif fissret id-deputat Claudette Buttigieg. Illum mhux qed nitolbu imma qed neżiġu li Clayton Bartolo u Clint Camilleri jirreżenjaw immedjatament jew jitkeċċew mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-deputat Mario De Marco fakkar kif dan il-każ kien każ ta' abbuż ta' poter bil-kummissarju jsib li żewġ ministri responsabbli li kisru l-kodiċi tal-etika. Il-poter mhux qiegħed hemmhekk biex jiġi eżerċitat għal gwadan personali. Fil-konferenza tal-aħbarijiet imsejħa fil-bini tal-Parlament, id-deputat nazzjonalista Alex Borg saħaq li dan huwa rapport ċokkanti li jikkonferma frodi minn fondi pubbliċi. U għalhekk propju illi qegħdin neżiġu illi konna ir-riżenji tal-Ministru Clayton Bartolo u tal-Ministru Clint Camilleri. Riżenji illi għandhom jimxu fuq l-istess prassi li mexa bihom il-Prim Ministru Robert Abela fil-konfront ta' Rosien Cutajar u tal-ex Ministru Justine Caruana. Il-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll li l-mara tal-Ministru Clayton Bartolo ingħatat job ta' konsulent mingħajr ma kellha kwalifiċi, job li tħallas mit-taxxi tal-poplu. Iżda l-Ministru ftit wara li ħareġ ir-rapport kompla jipprova jiġġustifika l-imġieba tiegħu u filwaqt li qal li qed jiskuża ruħu insista li se jżomm postu bħala Ministru responsabbli mit-turiżmu.